Meta nar l-erba li għadda kar mifsud kien jgħat jgħamil dak li r-rizulta bħala ħar diskors tijaw fil-parlament bħala ministru, tkellem dwar il-kasta Stephen Spiteri, jizda li sena u erba xur ilu, instab meħed fiċċella tijaw fil divizjoni 13. Sallum il-familja ta' Stephen Spiteri għadhom minna r-risposta dwar x u min kien wara l-mewt tal-azi s Skont kar mifsud ponniċi minnu lil familja ta' Stephen Spiteri mux għet komunikazzjoni maħħa minn l-autoritajiet, kif membri tal-familja kienu diversi drabi lil 1 Dak li jenat li l-familjari ta' Sur Stephen Spiteri li ma kallima mħat mu vera minnu xej. Dan mux minnu. Saħansi traskont karmif sudbonni mal ma l-familja ta' Stephen Spiteri l awtoritajiet il u t-kallmu t kienem tlet laqat bej l familjar ta' spiteri u l pulusija Fid-dol ta' dawni dikarazzjonijiet One News kellem Mador Jen, oħt Stephen Spiteri, li tajt li mux minnu dak li għallek l ministru Karmi Sudbonici. Karmi ma baċi la' u lan għas il-pulusija, ġviri l-unika la' kienet darba u għax morna ħna. Oħt Stephen tajt li jankim il-ministru ġaw injorati. Meta għamilna appuntament, kienu ċemplunna u li l-appuntament jikkan u ma kienu reġgħu ċemplu biex nerġgħu namlu appuntamenti Fil-Parlament il-kap tal-oppozizjoni kien tal-abċarezza minn għandkarmi Karmi Sudboniċi dwar il-mewta Stephen Spiteri li kien kollabora mal pulizija dwar t makabru u kien għetje pjana li zvela li dwar żewġ kazi oħra. Kien għetje jajn fuq żewġ kazijiet u kien għall l-ispettur bijom u kien għallu li għabal ekmalu, mus-sariġi f-trabbel u u il kontra s kullħad u xarru jafu li kienu kollox. Il-familja ta' Stephen Spiteri temmen li dan seta kellu xieqsa ma' l tijaw. Ek mux 100%, sepp 99% iva. Wara l-votta l-erba l sfiduċa li l-karmif sudbonni li kien segwit mir rizenja tijaw bħala ministru, il-polizja u l-ħab saru taħt il-responsabilta ta' Lorenz Gonzi. fid dawl ta' dan oħt Stephen Spiteri ta’mel l-appell dirett li l ministru Nishti ħafna li jiejna kem jistajkun fuq dal-kastaħija, issa ilu sena u erba forsi għala, nkunu fu l-verita xini veru biex il-kawza tal-mewti u jħuxsepp il-proġini għal-ħraw. Għax palma għaddaħi hija minn dak li għaddaħi s għadda ħatiħor.